Misirijiet taħt l-età se jkunu jistgħu jibdew jirrikonoxxu lil uliedhom grazzi għal emenda fil-liġi li approva l-Parlament u li temmet anomalija legali li kienet iċċaħħat iljiet li ġuvni jaraf lil ibnu jew bintu fuq iċ-ċertifikat ta' twelid. Din id-diskrepanza waslet għal sitwazzjonijiet fejn ommijiet żgħar kienu qed jiġu klassifikati bħala single mothers, anke meta il-missier kienu involut b'mod attiv fit-trobbija tal-wild. L-emenda se tassigura li missierijiet iż-żgħażagħ issa jkunu jistgħu jiġu rikonoxxuti u jkunu jistgħu jiġu irreġistrati bħala missier il-wild fajn il-liġi. Il-Kummissarju għat-Tfal Antoinette Vassallo laqad bisħieħ l-emenda u qalet li la darba l-konsens sesswali huwa legali fl-età ta' 16-il sena bl-istess mod għandhom ikollhom id-dritt b'mod ugwali li ż-żewġ ġenituri ikunu imniżlin. Kemm il-darba ikun hemm xi ħadd illi jkollu xi tarbija li twildet minn barra żwieġ u jkunu ta' età żgħira ta' 16 forsi ta' 15 ukoll. Ifhimni legalment mhix suppost, però nibqa' xorta ngħid illi m'għandu qatt jitniżel bħala non father. Huwa dritt tal-ġenitur, id-dritt tat-tarbija li jkunu jafu minn jomhom u missierhom. Alexia Attart, avukat mid-Direttorat Kura Alternattiva fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali, tat l-istess fehma u sostniet li id-Direttorat jemmen bisħieħ f'din il-bidla minħabba li tingħata opportunità fejn il-ġenituri jistgħu jibnu relazzjoni b'saħħitha ma' uliedhom. Id-Direttorat Kura Alternattiva fih dan l-FSWS jemmen bisħieħ f'din it-tibdila minħabba l-fatt illi jemmen bisħieħ bid-dritt ta' tfal li jkunu jafu l-żewġ ġenituri tagħhom u li jkunu jafu l-identità tagħhom. Ikollhom l-opportunità wara kollox illi jibnu relazzjoni sana maż-żewġ ġenituri. Xi ħaġa li din l-emenda fil-liġi qiegħda tiffaċilita. L-emenda fil-liġi ġiet xprunata mill-membru parlamentari Amanda Spiteri Grek f'Ottubru tal-2022 wara li ġiet ikkuntattjata minn koppja żagħżugħa li minħabba kif kienet il-liġi il-missier ma setax ikun rikonoxxut bħala missier il-wild.